Daħal fi raba ġimgħa tiegħu il-ġuri kontra Jurgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Is-seduta ta' tnejn kienet ikkaratterizzata mill-kontroeżami ta' Edgar Brincat, magħruf bħala il-ġwejja, u tal-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar. Mistoqsi mid-difiża ta' Fenek jekk ippjanax frame-up kontra l-akkużat, il-ġwejja ħabib ta' Tewma ċaħat din l-allegazzjoni. Ammetta li qal lil Tewma biex isemmi l-Fenek fi-recordings iżda ċaħat li tkellem ma' politiċi jew li ta' parir biex ifittex lajnuna mingħand Keith Schembri jew li kien jaf lil Keith Schembri. Is-sessjoni ta' wara nofsinhar kienet ikkaratterizzata mix-xhieda tal-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar. Huwa ta' dettalji dwar deċiżjonijiet strateġiċi fuq l-arrest ta' Melvin Tewma l-intermedjarju fil-qtil. ċed li flimkien mal-investigaturi għażlu li jarrestaw lil Tewma fuq reati finanzjarji f'Novembru tal-2019 biex jagħmlu pressjoni fuqu mingħajr ma jikxfu x'jafu dwar l-omiċidju. Mistoqsi mill-prosekuzzjoni Sur Cutajar konferma laqat f'Kastilja ma' Joseph Muscat, Keith Schembri u l-Avukat Ġenerali dwar recordings interċettati. Spjega li laqat li kellu ma' Edgar Brincat kienu ħsieb ta' pulizija biex jipprova jikseb informazzjoni. Żied li f'dawn il-laqat Brincat ma żvela xejn. Id-difiża mexxija mill-Avukat Gianella Damarco akkużat lil Cutajar b'korruzzjoni u li gideb bil-ġurament. Cutajar ċaħad bil-qawwa dawn l-allegazzjonijiet u insista li l-każ ġie solvut taħt it-tmexxija tiegħu u li hu ħadd deċiżjonijiet importanti favur il-ġustizzja. Saħaq li qatt ma żvela informazzjoni sensittiva dwar l-investigazzjoni. Mistoqsi dwar komunikazzjoni ma' figuri oħra fosthom Johan Cremona u Keith Schembri, Cutajar ċaħat li ddiskuta l-investigazzjoni magħhom. Id-difiża sfidat il-kredibilità ta' Cutajar u semmatlu telefonata li kienet ġiet interċettata mis-servizzi segreti. Mistoqsi jekk qatt tkellimx fuq dati ta' tfittxijiet u jekk ftijemx ma' Edgar Brincat dwar kif xi jiġdu, Cutajar insista li kull pass li ħa kien immirat biex isolvi l-każ u jikseb ir-recordings. Dwar il-proklami ta' Melvin Tewma Vince Muscat, l-eks kummissarju sostna li l-rwol tiegħu kien limitatu li l-maħfra presidenzjali segwit il-proċeduri stabbiliti mal-Kabinett u l-President. Huwa ċaħad ukoll l-involviment tiegħu floti tal-maħfra lil Vince Muscat, il-koħħu.